Waqt intervent fuq One, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li x-xogħol fuq id-distribuzzjoni tal-elettriku se jintensifika biex ikompli dak li ddeskriva bħala l-akbar investiment li qatt sar fis-sistema distributorja tal-elettriku. Dr. Abela qal li fil-waqt li l-proposta tal-Oppożizzjoni għal privatizzazzjoni tad-distribuzzjoni bżieda fil-kontijiet, il-Gvern huwa kommess li jibqa' dej bl-investiment fis-settur. Dr. Abela qal li mis-sajf li għadda li hawn saru ftit aktar minn 80 kilometru ta' cables ġodda b'investiment ta' 55 miljun euro. Il-Prim Ministru rrikonoxxa li x-xogħol kollu li kien hemm bżonn isir għadu ma tlestix u għalhekk wiegħed li l-ħidma se tintensifika fil-ġimgħat u xhur li ġejjin u dak ix-xogħol kollu li hemm bżonn isir se jkun qed isir. Minnaħa l-oħra waqal li Malta għandha biżżejjed ġenerazzjoni li tlaħħaq mal-pajjiż kollu permezz tal-impjant tal-gass, l-interconnector u anke ir-rinovabbli. Fuq dan il-punt Dr. Abela fakkar fi ftehim li sar bejn il-Gvern Malti u dak Libjan din il-ġimgħa qal li permezz ta' dan il-Memorandum of Understanding il-Gvern qed jesplora l-possibilità li fuq medda ta' art fil-Libja jsir proġett ta' pannelli solari bi grid imbagħad li twassal għal Malta. Dwar iż-żjara tiegħu fil-Libja huwa qal il-ftehim li kien sar fl-2020 ħadem minkejja kull xettiċiżmu. Dan jiġdu l-fatt li minn meta sar sal-lum Malta kellha l-inqas waslit ta' migranti irregolari kompla jgħid. Il-Prim Ministru mexxej Laburista esprima sodisfazzjoni tħabbira mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen li se jkun qed jiġi appuntat Kummissarju għall-Mediterran fil-Kummissjoni li jmiss u fakkar li din kienet proposta li jagħmel hu stess meta f'Malta kien qed jitlaqqas summit Med9. U qal li r-reġjun tal-Mediterran huwa wieħed ta' opportunitajiet għalhekk saħaq diversi drabi dwar l-importanza ta' ħidma Maltija u Ewropea ma' pajjiżi fl-Afrika ta' fuq għal aktar investiment. Dr. Abela tkellem ukoll dwar żviluppi riċenti fosthom il-liġi l-ġdida għas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol u filwaqt li qal li din qed tipprijoritizza s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema qal ukoll li waħedha mhix biżżejjed. Għalhekk il-Gvern qed iqawwi l-infurzar tant li rdupjaw l-ispezzjonijiet u żdiedu r-riżorsi tal-awtorità għas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-Prim Ministru mexxej Laburista temm jesprimi sodisfazzjoni wkoll għal ftehim settorjali għall-għalliema iffirmat din il-ġimgħa.